Kemm investimenti fejn il-kapital ikun garantit? Uħut minn l-aktar prodotti ta' investiment infittxija huma dawk fejn il-kapital ikun garantit. F'dawn it-tip ta' investimenti ma jkunx hemm tluħ jew inżul fil-valur tas-somma li tkun qiegħda tiġi investita, dan jfisser li l-kapital tal-investitur mhux ħajja affettwat biċ-ċaqliq li jkun hemm fis-swieq finanzjarji. Ġeneralment, prodotti ta' dan it-tip ikunu magħmulin għall-individwi li huma kemmxejn konservattivi fejn jitlu investimenti. Li għalkemm ikunu jixtiequ jiġġeneraw maxxijiet li jkunu ogħla minn dawk li joffru kontijiet bażiċi tal-banek, mhumiex lesti li jieħdu sogru fil-kapital tagħhom. B'hekk, l-investituri jkollu serħan tal-moħħ għax m'hemmx riski fil-kapital u jkun qed jiġġenera qlih b'rati konservattivi. Hemm diversi tipi ta' prodotti ta' kapital garantit illi huma mmirati għal klijenti konservattivi ta' kull età. Uħut minnhom li tista' tibdihom b'somma f'daqqa bħal pereżempju 5,000 jew 10,000 li ġeneralment jitlu għalhom l-individwi li jkunu jixtiequ jiġġeneraw xi maxxijiet biex iżdum għall-qlih tagħhom. Imbagħad hemm oħrajn illi huma l-individwi li forsi jgħid m'għandhomx kapital biex jinvestu, però jixtiequ li jġemmu xi ħaġa fix-xahar biex maż-żmien jaqdu somma tajba. F'dawn tal-aħħar jeżistu prodotti li huma ddiżinjati apposta li jkunu ideali għal tfal, dawk li msejħa Child Savings Plan, oħrajn għall-tfaddil u oħrajn għall-ittirar. Huwa importanti ħafna li wieħed jitkellem mal-konsulent finanzjarju tal-fiduċja tiegħu biex b'hekk ikun jista' jiġi gwidat fuq liema tip ta' prodott ta' kapital garanti jkun l-iktar adattat għaċ-ċirkustanzi u s-sitwazzjoni finanzjarji tiegħu.